Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Which in Which fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħlijiet tagħhom. Dil-ġimgħa jmiss niltaqa' ma' Viktor Fenek u se naqralkom silta minn Rakkonti Inkontri, il-ġabra ta' novelli tiegħu. Viktor Fenek, magħruf l-aktar bħala poeta tal-protesta, twilet fl-1939. Studja fl-Università ta' Malta u dik ta' Londra u ħadem għal aktar minn 40 sena bħala il-kap tal-Liċeo Vassalli. Apparti x-xogħol liriku tiegħu kiteb ukoll qatt ta' romanzi, novelli u xogħlijiet ta' kritika letterarja u ta' interess storiku. Rebaħ bosta premjijiet letterarji u l-aħħar wieħed kien il-premju għal kontribut siwi fil-qasam tal-kitba fl-2017. Però ngħaddu issa għal qari tas-silta. Jekk kien jieħu kollox bil-kalma u biż-żufjett, il-ħajja nfisha tbissmitlu lura. Imma meta fl-aħħar tal-ħamsinijiet faqqet ir-rundown tad-dockyard, malajr ikkonkluda li aħjar idabbar rasu lejn l-Amerika, pajjiż li minn dejjem affaxxinah. Hemm bħal eluf oħra ta' Maltin seta' jissieħeb fil-leġġenda tal-ħolma Amerikana. Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free. Kien jgħid li hu pajjiż l-opportunità u li jekk tmittonqok għax-xogħol m'hemmx limitu sa fejn tasal. Martu stess kienet ilha tħoss li Malta pajjiż li jaqtalek nifsek u xtaqet bidla radikali. Telaq lejn l-Amerika waħdu. Tajt kemm xtaqt rajtu dak il-mument li l-vapur daħal fil-port ta' New York? Nista' nimmaġina x'qalilha lil dik il-mara tilqa' l-emigranti minn kull parti tad-dinja bit-torċa tal-ħelsien fida l-merfuqa u bit-tavla tal-liġi fl-oħra. Tgħid ma qalilix b'dik id-tbissima simpatika ironika tiegħu, grazzi tal-istedina Sinjura Statwa tal-Libertà. Min Malta jien, taf fejn qiegħda? Ġejt infittex għejxin aħjar fih dan l-Stars and Stripes. U beħsibni inkunaw fit-tul. F'qasir żmien kien sab xogħol permanenti u bata l-familja. Mada mhux ma integraw fil-ħajja l-ġdida, Martu qabdet taħdem ta' ħajjata u bniet klijentela pulita. U kien diġà biddel ix-xogħol darbtejn. Lill-ommu u l-missieru kien jibatilhom dik littra ta' kultant, mimlija klim ħelu u aħbarijiet tajba. Jienu naqralhom littri kont nosserva lena jinfirex fuq wiċċhom. Imma dejjem jgħid li se jiġi jarhom u ma jasal qatt. Meta ġie wara 20 sena, ommu kienet għadha kif mietet. U missieru laqgħu bl-aktar mod żbozz. Issa ġejt Karm. Issa stajt ma ġejt xejn. Issa telqet ommok. Xtaqet tant terġa' tarak ja ħasra. Fil-15 li dan Malta mar mhux darba jżura fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Lil missieru rebħu lura bi kliemu u n-natural ħelu tiegħu. Minn dik is-sena beda jibgħatlu l-flus tal-kera flimkien ma' xi ħaġa xjonfuq għall-miliet. Kien żmien meta s-servizzi soċjali kien għadhom ma missewx lill-anzjani. U missieru laqa dawk l-American dollars bħalma l-poplu ta' Mosè laqa l-manna fid-deżert. Did-darba anke l-Karm saħansitra żamm il-kelma li sakemm idhom ħaj jiġi jżuru aktar spiss. Qatt ma naqas li mal-wasla jmur fuq il-qabar tommu. Ħaġa li ferħet lin nannu aktar minn uċuħ l-eroj Amerikani fuq il-karti kuluriti li darbtejn fis-sena kien jibat ninsarrafhomlu l-Barclays Bank. Fi New York anke l-Karm biddel ix-xogħol kemm il-darba, sakemm saddat fit-tul ma' ditta rinomata tal-moda fil-qalba ta' Fifth Avenue. Jidher li kien ferm popolari ma' kulħadd. Klijenti sħabu l-ħaddiema, saħansitra mad-diretturi. Meta messu jirtira, offrew estensjoni u tawħ fideh it-tmexxija tal-Lost Property Department. Il-kariga oġbitu u żamma sa ftit qabel ma miet. Meta waslit li l-aħbar ħassejt dispjaċir kbir. Imma raft li jiemu kien għexhom bisħieħ u kif xtaq. Bniedem li jara fil-ħajja, ħada biż-żufjett u adatta ruħu maċ-ċirkostanzi bid-bissima. Ftit xhur ilu ltqajt ma' Malti li kien emigra l-Amerika u rtira Malta wara 40 sena għax qalli għawrit jindifen, fart welidu, maqrabatu. Sibna ruħna fuq l-istess mejda f'kaffetterija u lanqas naf kif badna nitkellmu. Kelma ġib oħra u Long Island, New York kont noqgħod qalli. Qatlu kelli tziju jgħix dawk in-naħat. X'ismu staqsini? Meta għatlu wiċċu qisu xell. U żgur li nafu lil Charles. Kemm kien jaf nies u kemm kien maħbub. Iħawwad xi ftit kultant taf imma a very popular guy he was. Wieħed minn dawk li wherever he goes jagħmel the world a brighter place, you know. U dik kienet is-silta minn Rakkonti Inkontri ta' Viktor Fenek li issa nistiednu biex jiġi hawnhekk ingħaqad miegħi. Kif inti Viktor? Hello. Grazzi tal-qajt l-istedina tagħna. Tal-istedina. Ngħaddu għall-ewwel mistoqsija. Fit-tradizzjoni tar-rakkonti klassiċi hemm tradizzjoni Ingliża li għandha tendenza li tiffoka ħafna fuq l-individwu għad-dispett tal-ġrajja u dik Taljana li tiffoka aktar fuq il-ġrajja, differenza epitomizzata fil-kuntrast bejn Chaucer u Boccaccio.
Rakkonti inkontri bħala ġabra huwa maqsum f'żewġ partijiet. Kif jimplika t-titlu għandna 3 rakkonti u 10 inkontri. Fir-rakkonti, in-novelli jduru ma' elementi li lin mill-individwu, id-dar misħuta tal-Birgu, is-siġra tal-Ħarrub, il-Barri ta' Ortega, hija l-ġrajja umana il-foku tan-novelli u mhux l-individwu. Fl-inkontri minnaħa l-oħra għandna bħal close-ups ta' individwi, ħafna drabi mingħajr ħiel ta' ġrajja. Xi daqqiet l-individwu jidher tant mill-qrib li forsi l-IRA jaf iħossu xi ftit skomdu. X'nebbaħ din l-istruttura partikolari? Hemmhekk għandi daqsxejn għażla għax nagħmel distinzjoni bejniethom. Aħna għandna tendenza fil-Malti ngħidu novella u r-romanz, mentri propja hemm ix-short story, in-novella u mbagħad in-novel, aħna tnejn minnhom affiġnihom flimkien. Issa hemmhekk jien rrid nistabbilixxi li tlieta minnhom dawk li huma extended huma novelli. Novelli fis-sens tal-kelma li jużaw internazzjonalment, plural novellas fil-dana. Mentri l-oħrajn huma character studies. Naqbad bniedem, nikkonċentra fuq karakter fuq fażi tal-karattru tiegħu u fl-istess ħin mbagħad niftaħ fuq il-ħajja. Dejjem nipprova ngħaddi mhux ġudizzju, ma ngħaddi speċi ta' analiżi tal-ħajja kif tolqod, pereżempju hemmhekk għandi waħda hemmhekk illi qiegħda fuq artist li hu daqsxejn eċċentriku u jaħseb li d-dinja qiegħda ddur madwaru minkejja li d-dinja qiegħda tinjorah, jaħseb li d-dinja qiegħda ddur madwaru u jirribella u da. Li rrid noħroġ kemm hawn nies tal-arti li għandhom opinjoni kbira ħafna tagħhom infushom. Għandi oħra pereżempju daw qed ngħid fuq l-10 li huma kollha karattru ċentrali wieħed għandhom, wieħed minnhom illi l-mara telqitu ħaditlu t-tifel ukoll u qed jipprova jikkumbatti dil ġralu u fl-istess jagħmel analiżi tal-ħajja, x'fiha l-ħajja, x'baqali mill-ħajja. Ġifier dawk huma kollha character studies u mill-character study tagħhom però mbagħad noħroġ b'analiżi fuq il-ħajja ta' madwaru. Waqt li l-oħrajn huma extended stories. Pereżempju għandi l-ewwel waħda tal-Birgu, dik hija numru ta' stejjer f'daqqa, għax dik ħadd dar jiena u x'għadda minn din id-dar tul 4 sekli, ġifieri li konna taħt il-Franċiżi, li konna taħt l-Ingliżi, il-gwerra li għaddiet, kollha separata u din id-dar bidlet ħafna naturalment ħafna nies li ħaduha u kollha bl-istorja tagħhom. Hemm l-oħra tal-bullfighting, illi il-bullfight dejjem kienet sibta attraenti, jiena naf li hawn ħafna nies kontra tagħha u jien ma nafx għaliex sibta daqshekk attraenti għax qatt ma rajtha għadna qatt ma mort Spanja minkejja l-età li għandi. Imma l-awtur favorit tiegħi huwa Hemingway, Ernest Hemingway. Jekk taqra lil Hemingway bil-fors li tinġibet l-hemmhekk għax Hemingway minn dat tip sa enċiklopedija fuq il-bullfighting. Għamel Hemingway u minkejja li min jaf kemm hemm Spanjoli li kitbuha din l-enċiklopedija tiegħu waqgħet waħda mill-iktar li tissemma. Hemingway dejjem kien karattru l-interessani anke għall-istil tiegħu u dana. Mbagħad hemm waħda hemmhekk fuq is-siġra tagħna, siġra li vera konna jiena u l-mara tiegħi bit-tfal ma' ħbieb oħra bit-tfal tagħhom li vera darba nhar taħat konna nintaqgħu taħta, kulħadd iġib xi ħaġa tal-ikel, it-tfal jilagħbu u dana u meta waslilha iż-żmien li ġew għaxtuha. Jien ifferoċjat favur l-ambjent, right? Għalija l-ambjent huwa l-isbaħ ħaġa li tagħna Alla u aħna qegħdin neqrdu wielu. Dak huwa l-ikbar dawwa Balla għalija ġifieri. Joffendini iktar milli kieku bniedem waqt diskursata jiġbed waħda Balla għalkemm mhix sabiħa, imma l-ikbar dawwa hija illi l-ambjent qegħdin neqrduh sistematikament. Fil-poeżija ktibt ħafna fuq l-ambjent. U issa minkejja li qlibt fuq il-proża xorta se noħroġ ktieb tal-poeżija u se tkun l-ewwel waħda li taf li tħejreġ din is-sena u se jkun jismu. Se jkun jismu PS għal postscript. Għaliex l-aħħar żewġ kodba tiegħi tal-poeżija kien jisimhom l-aħħar weraq u eluq.
U kulħadd jaħseb li dawn huwa l-aħħar wieħed. Imma dan ġifieri suppost ma jelu qalaqt. Imma issa ġej il-postscript. Għax tant ġraw affarijiet kontra in-natura u kontra l-ambjent li ma stajx ma niktibx. U fih ġifieri għandi taħlita ta' poeżija tradizzjonali, qed nipprova niġbur il-ġeneri kollha illi f'dawk is-seba' għax seba' antoloġiji ħriġti jiena seba' ġabriet. Illi f'dawk is-seba' kollox jidher xi ħaġa minnhom. Per eżempju, hawnhekk qed naralek xi kotba tiegħi u hemm wieħed minnhom hemmhekk Malta poema viżiva hija l-ktieb li forsi ma mexix li mexa l-inqas man-nies. U nserta wieħed mill-iktar kotba li kien għal qalbi. Għax dak l bih fis-sittinijiet meta kien hawn kważi kwalità ta' poeżija imxerda barra minn Malta rajta meta qed nistudja l-Università ta' barra jiena. U Malta qatt ma nħadmet fis-sittinijiet kien hemm nies bħal Charles Flores, per eżempju, Kenneth Wayne, dawn kidbu minna, imma telqwa fil-qosor, għal-kemm issa dal-aħħar kien itħareġ ktib tiegħu u għamilhom kollha tiegħu. Dina concrete poetry jgħidula. Issa f'dal ktib il-ġdid minkejja li hu poeżija tradizzjonali kif nafu aħna, ġifieri xorta se jkollu fih 8 paġni bil-kulur u kollha protesta favur l-ambjent. Tajjeb. Issa, it-tieni mistoqsija. Din il-ġabra ħarġet fl-2013 minn dak iż-żmien sal-lum, it-tendenza li kull roqa tal-pajjiż, fil-fatt inkomplu fuq il-punti li qed issemminti, hija li tindifen taħt il-konkrit intensifikat sew. L-ambjentalisti jħossuhom assedjati jiddefendu l-ftit toqob ta' żoni naturali li għad baqa'. Paxxieħ ta' s-siġra tagħna li jispiċċa jisfida il-gaffef, il-Himax u trakkijiet li ġew biex jodormulu l-għalqa b'center semi-automatic ta' 5 skrataġġ. Figura patetika u erojka fl-istess ħin. In-novella għandha riżoluzzjoni mistennija. Ix-xieħ kuntent fiċ-ċella għax għamel ħiltu biex jiddefendi s-siġra u s-soċjetà kuntenta għax irrazzjonalizzat l-aġir tax-xieħ. U s-siġra u l-ambjent, kieku xi ħaġa hekk tiġri fir-realtà, x'taħseb li tkun ir-reazzjoni tal-pubbliku? Reazzjoni qegħdin narawha. Hija ċara illi l-poplu mhix toġbu dil-biċċa xogħol tat-torrijiet. F'dan il-ktieb li ħriġ dan l-aħħar wieħed li ħriġt. Bl-Ingliż, kollha poeżija bl-Ingliż, u ħriġtu flimkien ma' Luciano Mikallef, ġifieri il-poeżija tiegħi u l-arti tiegħu. U issa fuq dil qed tgħid inti, din hu millennium għandi waħda minnhom illi se naqra l-aħħar biċċa bism minnhom. When my time comes, I will not feel sad to take my leave of this stone and aluminium isle, this glass and concrete shanty, shorn of green, without soil and without soul. Jina li għadik ta' without soul. Ek edin namluwa lil-pajizna, edin naqtaw la ruħa minn ġo fija, issa ruħa ma tistax taqtaħħa eżattament għax ir-ruħa hija xi ħaġa li mhijiex tanġibli li taqbada, imma meta ddur madwar Malta tara r-ruħ ta' Malta, partikolarment bis-siġar u dana bil-eliqi, niftakar jintifel żgħir missieri joħodni fl-eliqi, kont nintilef fihom eliqi ma jispiċċaw qatt, illum fejn huma li ma jispiċċaw qatt. Torrijiet li ma tarax li għandna u iktar se jżidu. Ġifieri dika qiegħda fija. Jiena lija jista' ġili ndaqqa maħbib u jinterpretawha politikament għax int mhux magħna jiena nbgħu ħaġa politikament jiena minn ma l-ebda partit minnhom. Jiena favur il-patrija u ma' kull minn nintaqa' ngħidu isma' inti il-pajjiż jew il-partit l-ewwel għax jekk inti l-partit l-ewwel ma nista' niftehmu jienu inti għandek x'għandek sew jekk int blu sew jekk int aħmar. Nitkellmu fuq il-pajjiż għax hu l-importanti. Parties come and go, but the countries remains forever, the country, all right? Nittamaw illi it remains, għax qegħdin neqirduha. Ġifieri dika hija għalhekk kważi f'kollha ssiba, fil-kotba kollha xi ħaġa l hemm dejjem issiba. F'nota fl-aħħar tan-novella Korrida tfakkar lil qarrej li l-Parlament ta' Katalonja abolixxa l-Korrida de Toros fl-2010, vot li ntlaqa' tajjeb ħafna mill-gruppi dinjija favur id-drittijiet tal-annimali. Hija ovvja però li dan il-vot kien se jgħaddi Katalonja anke minħabba l-kuntest politiku peress li l-korrida hija emblematika ta' Spanja Kasteljana. B'kontrast ma' Paco li qatt tfulitu jiġri qalb li ima missieru u jisma' l-istejjer fuq l-eroizmu tal-Matadores u l-reazzjoni tiegħu għall-vjolenza tal-korrida hija allura innoċenti u nieqsa minn konsiderazzjonijiet politiċi, kulturali jew partiġjani.
Ma taħsibx li huwa kważi impossibbli għal adult li jikber u jitgħallem jaċċetta ċerti affarijiet li jirrealizza l-mostrużità tagħhom kif jagħmel Paco fin-novella? Wara kollox anke Santuistin spiċċa jgħajjat u jifraħ mal-folla tara l-gladjaturi jitqatlu bejnietom, kif jammetti hu stess fil-Confessions. Din hija l-problema illi tkun kontra tagħha il-korrida, però meta tara you get caught in the emotion of the moment. Jiena qatt ma rajt waħda x'għatlek ma mhux dana, però rajt il-films kollha, rajt il-kotba kollha tal-korrida u dana. Paco seta jiskandalizza ruħu għaliex u qatt ma ra l-korrida ġewwa, ra l-barrin ta' missieru meta missieru kien jitrenjom. Ġifieri hu kien iħobb il-barrin, kien iħobb dik il-ftuħ u dana, u meta skarta biex imur jara korrida għax missieru ma rridux imur qabel ma jagħlaq 15-il sena. Imma darba ġi wieħed mill-matadors mill-kbar biex jixtri l-barrin mingħand missieru u da bqa' jħares lejh hero worship. U da biex komplitat naħħa dana u brazzuletta u tajilu bħala medalja. U t-tifel bil-fos li timur jaraħ u skarta u vjaġġa juhu hikes minna u minnem fuq karrettuni fuq dana biex imur. Imma minn dak l-entuzjazmu kollu biex jara l-eroj tiegħu, meta jara l-ħruxija u mbagħad li kien hemm, partikolarment meta jara il-barri ta' missieru, il-barri il-favorit tiegħu, illi min jitrenjom għallu da kumbre ġifiri wieħed mill-gbappi barrin, meta jara l-matador favorit tiegħu qed joqtollu lill-barri favorit tiegħu u jibda jibki jitlaq il-barra joħroġ u ma jrid jaf b'xejn iżjed. Sempliċiment li mur jerġa' jasal id-dar, jibki bikja ma' ommu għax ommu min jaf kemm immissjatu u jistenna il-kastik li ħaqqu mingħand missieru. Ġifieri dik tibbalanċjhom. Tiskanta kif tirbħek il-korrida. Aw ħafna affarijiet hekk li tajt ma naqbilx magħhom, imma meta tkun ġo fihom tħossok parti minnhom momentarjament. Mela, wieħed mill-karattri lider ħafna mill-qrib fl-inkontri huwa l-artist. Affaxxinanti l-ammont ta' paradossi li nsibu f'dawn l-erba' faċċati li niltaqgħu miegħu u maħsibietu. Mhux rikonoxxut però jissemma fl-enċiklopedija Art and Artists of the Maltese Islands li fih jissemma fit 8 paġni differenti b'sezzjoni sħiħa dedikata lilu, iddejqu t-tikketta ta' grottesk meta toħroġ minn fomm il-kritiku fl-istess nifs li jammetti li affaxxinah il-grottesk għax fih isib il-verità. In-novella għandha xeħta ta' taħdita imbabqa bejn l-artist u l-fantażmi ta' moħħu. Ma tagħtihx tort lil qarrej li jaqra n-novella bħala parodija kemm xejn kifra, x'taħseb dwar dan? Naħseb naqbel miegħek, hi mibnija fuq artist veru, fuq artist li nafu u ħabib tiegħi, mis-sens semmijiżmu ovvjament. Għax huma ħafna l-artisti li għandhom opinjoni kbira ħafna tagħhom infushom bħalma awturi. Nittama li jien minix wieħed minnhom, għax bniedem qatt ma jkun jaf id-dnubit tiegħu stess, mhux ma jkunx conscious, imma insomma jiena nipprova dejjem inżomm il-kalma fuqhom u dana, nieħu gost nikteb, nieħu gost nagħmel changes, pereżempju bħalissa qiegħed fuq il-kotba ta' tfal, qiegħed ma' Horizons u nagħmlilhom il-kotba ta' tfal. Għax ikun bħala għalliem li kif għattin tagħmel 40 sena b'kollox, mhux li ċiju vassalli, dawk l-aħħar 6 snin, dawk l-aħħar 6 snin ta' ħajti, ma jimpurtax. Ġifieri bqajt inħobbhom. Però l-ikbar maħabba tiegħi baqgħet il-poeżija u għadni niftakar, ara poeżija tiegħi ma niftakarx waħda bl-amment. Imma għadni niftakar poeżiji li studjajt meta kont tifel jien il-liċew, poeżiji tal-Ingliż. U waħda mill-gostijiet tiegħi hija meta kultant naqbad il-karozza waħdi. Immur sal-kampanja fejn għadhom ħalluna l-kampanja u jekk ma nsibx fuq il-radio xi ħaġa li tinteressani, noqgħod ngħid il-poeżiji li niftakar jien bl-Ingliż. Għax bil-Malti ma nafx għaliex ma niftakarx waħda, ħaliftar użar briffa. Tajjeb, issa, hawnhekk qed naraw ftit mill-kodba tiegħek, tajjeb, mela semmejna diġà tnejn minnhom, ikdina xi ħaġa dwar l-oħrajn. Għara, dak per eżempju qiegħed għal żgħażagħ tal-lum, dak fuq Paċeville qiegħed sewwa. Msiebaħ il-lejl. Imsiebaħ il-lejl. Imsiebaħ il-lejl tiġi minn taf li mhux bil-lejl jibda jixal u dana qiegħda għax wieħed missier wieħed mill-karattri bada għallu intom, għallu toħroġ tard fil-għaxija u tidħol tard fil-għodu. Nistħajjilkom imsiebaħ tal-lejl ilkom iż-żgħażagħ tal-lum u ħadd it-titolu minn hemm.
hemmhekk tidħol id-droga, ġifieri, eċetera. Okay. Dan il-profeta tani pjaċir immens li naqilbu, jekk qatt ma qrat Mela dan il-profeta. ta' Khalil Gibran. Ta' Khalil Gibran, jekk qatt ma qrat il-profeta You Should Read It, għaliex huwa ktieb li isu bibliku. Kif inhu miktub isu bibliku, ħadli 3 snin biex indawru, sta kif qed tara m'hemmx ħafna, ma ħafna minnhom hija studju fuq, ġifieri fuq Gibran, għax batt inġib kodba, rajt fuq, eċetera. Imma jitkellem fuq il-ħajja u l-mod kif jitkellem qed tarhom kollha ishom essej żgħar kollha ta' paġina u nofs ikunu u jitkellem fuq dan pereżempju fuq l-ulied kif nittrattaw mal-ulied. Anke fuq it-tnejn miż-żewġin li għajdilhom intom isuruħkom. Żewġ kolonni ta' tempju, imma m'intomx it-tempju, ġifieri qed jgħidulhom iżommu imma żommu fl-istess ħin l-individwalità tagħkom waqt li huma maqudin iżommu l-individwalità tagħhom. Għandu ħafna affarijiet hekk. Pereżempju jgħidulhom ukoll li t-tfal ġew minnkom, imma mhumiex tagħkom. It-tfal huma tal-ħajja li titkompli, il-ħajja qiegħda timmultiplika ruħha. Huma tal-ħajja, ġew minnkom, imma mhumiex tagħkom, tagħmluhomx proprjetà tagħkom. Dawn huma poeżiji bl-Ingliż. Spring Rain Winter Blues. Li ħafna minnhom daw it-tnejn pereżempju tnejn ħadd il-premju tagħhom. Li ħafna minn dawn reġgħu dejru dan f'Journey, illi dan Journey huwa ktieb li ħadinna żmien blama kif qed tara tal-Luċjano Mikallef it-tpinġijiet li huma first class, it-tpinġijiet tiegħu. Dak l-ewwel romanz li ktibt. Ix-xitwa ta' wara s-sajf. Dak ħadd 4 karattri illi narhom eżaminajthom fis-sittinijiet meta kienu għadhom tfal, jintaqgħu fis-sajf biss Buġibba, taf li Buġibba kienet kulħadd converging on Buġibba fis-sajf u dana, jiġifieri ma kinux jgħixu fl-istess postijiet, imma fis-sajf kienu jintaqgħu Buġibba. U baqgħu ħbiebhom orhom u nittrejsihom sakemm kważi sal-mewt tagħhom. Tifhem, bil-problemi tagħhom li ħolqu u fl-istess ħin inkun qiegħed indaħħal ħafna mill-politika u l-ħajja u l-iżvilupp tal-pajjiż, ġifieri li jingħaqad magħhom qed tifhem u dan. L-istess, dan l-uniku romanz li ktibt, ma nafx niktib xi ieħor, ktibt tal-novelli li se nikteb ieħor żgur għax għandi ħafna għadhom mhumiex miġburin. Dana mhux ktib eżattament tiegħi, dana ktib li editjajtu jiena. Jien qiegħed fl-Akkademja tal-Malti u l-Akkademja tal-Malti il-headquarters tagħna l-uffiċini ġifieri kienu id-dar antika ta' fejn kienet toqgħod hi. Difatti hekk semmejniha dar Dorin Mikallef, u mbagħad fuq l-Akkademja tal-Malti. U dina kienet tifla sfortunata ħafna, kellha diżabilità kbira, però kienet ġenju. Kienet ġenju il-poeżiji tagħha minkejja li għamilna żewġ kodba mhumiex miġborin għal kollox, għax kienet minn dak it-tip illi tikteb il-poeżija u jekk tintaqa' miegħek ittijilek u laqqas biss żammet tinsix żmien it-typewriter dana biex kompletati kellha difett kbir f'idejha, tittajpa kemm hekk b'idea. Typewriter imkissra, pereżempju id-D tagħmilha il-B tagħmilha C u mbagħad toqgħod bil-linka żidiela. Fl-istess kienet fqira wkoll, ġifieri batuta fqira u dana imma kellha talent trement it-talent tagħha. Biżżejjed ngħidlek illi barra l-poeżija kienet tikteb ukoll il-radio plays u ħadet 3 darbiet il-Golden Trophy tagħha. U jiena kont saqsejthom għattilhom mhux ta' min intu għax ħaġa lura u ġbarna daw. Da ġbarna kemm stajna poeżiji imma naf li hawn ħafna imxerdin. U dina dawn mbagħad huma din il-poeżiji u dina il-konferenza li qari Emanuel Mifsud kien għamel konferenza fuqha kien mexxija u ġifieri u ġbarna il-dak kollha biex ħalli jkollna hawn ix-xogħlijiet tagħha. U hawnhekk il-kritiċi x'qegħdin jgħidu fuqha li kważi kienu unanimi kemm talent kbir. Tajjeb, u hawnhekk għandna l-aħħar tnejn ukoll u xekk. Dak li semmejtlek eluq. Dana
eluq tal-poeżiji, dan hawn ukoll tfal kbar, avventura, avventura. Tajjeb. Issa minna daqsxejn forsi semmejt il-Hemingway, forsi influenzi oħra Hemingway u forsi. Hemingway rajtu meta kont għadni żagħżugħ. U storja daqsxejn twila li għad tidher ġifieri minħabba fih ktibt storja fuq il-bullfight jiena u dik kważi salvat il-karriera lili. Għaliex meta konna żgħar, meta nkunu żgħar nkunu mqarbin. U meta kont il-college training college ta' teachers ġifieri, tnejn minna iddeċidejna li niskartaw il-lezzjoni, s-seta konna ġaġu fintur ġifieri. Mistu post ngħidha dim qed ngħidha qed inqer pubbliku. Morna naraw film il-Gejti ta' Sliema flok morna il-lezzjoni tal-woodwork u nqbadna. U nqbadna mingħand il-brother u l-brother kien brother Leo. Kien fih xi 6'4" jekk mhux iżjed, irqiq. Ma jitbissem qatt, kulħadd kien jibża minnu. U għajtenna qudiemu markana li dana. U aħna sibna nsejkaċċina, dak iż-żmien mhux għalkemm issib il-ġob, sewwa wara li tħanna il-college u dana. U qalilna issa bħalkom intom x'għandkom biex tistgħu jien nista' nara forsi nirrevedi għax ngħid xi ħaġa fihom daw it-tnejn min-nies tlieta fil-fatt konna. U jien għatlu jien nħobb nikteb, għalli xi tħobb tikteb int, għatlu nikteb il-short stories, għalli għadni kif ktibt waħda fuq il-bullfight, għada t-ġibili għalli, naturalment, realizzajt jien li memminnix għallek da qed jikdeb, qed ħawad biex dana. U għatlu, can you give me a week? Għalli nara, nerġa nara, 1 week, just 1 week għalli. U batalija, u tajtilu jiena, meta għaddew xi 15 qatt ma smajt minn għandu batalija. Poġġini bil-qiegħda. Tu għal sorpriża kompleta tiegħi sibt illi kien ħanki noti hu fejn jgħidli hawnhekk mhux hekk għandha ssir u dana u dina dilatti mhux conversant mal-karattru kif poġġejtu fil-bidu u ħadak il-daqgħu u ħallini fil-kurs. Salvatek ġifieri vera. Proset, naħseb wasalna fit-tmiem. Din intervista, grazzi ħafna tal-li ġejt. Spiċċajna nutam qarba. Tajjeb ħafna fuq bid-bissima. Aħna nirringrazzjaw likom tal-li segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ.